Wara snin ta' ħidma fuq ir-restawr, il-Palazz tal-Gran Mastru ġawra fil-qalb tal-Belt Valletta qed jerġa' jilqa' l-viżitaturi. Dan kif il-ġimgħa filgħaxija ġiet inawgurata il-fażi tar-restawr li sar fuq ġewwa ta' dan is-sit storiku u arkitettoniku. L-armerija reġgħet ħadet posta lura fejn kienet oriġinarjament sa mill-1605, jiġifieri fis-sala fejn sa ftit snin ilu kien jiltaqa' il-Parlament qabel ma ġie rilokat fi Pjazza Ħelsien bi-Swit Bib il-Belt fi proġett immexxi minn Gvern Nazzjonalista. Ġew restawrati wkoll il-kuluturi tal-Pjano Nobile u l-Uċċellerija. Fin qabel kien hemm l-uffiċċju tal-Ispeaker u tlesta iċ-ċentru tal-viżitaturi fiż-żona magħrufa bħala Palazzo del Monte. Apparti minn hekk ġew restawrati wkoll il-btieħi tal-palazz kif ukoll is-swali statali. Fit-totalità tiegħu il-proġett tar-restawr tal-Palazz tal-Gran Mastru se jsir b'investiment u kofinanzjament mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali. Il-President temm id-diskors tiegħu billi ringrazzja u sellem lil dawk kollha mill-kbir sa żgħir li taw semu biex dan il-proġett hekk kbir u komplikat seta' jitwettaq.